Il-kumpanija E&L Enterprises hija kumpanija li tispeċjalizza fis-sandblasting u l-electro-galvanizing tal-azzar. Din il-kumpanija hija deskritta bħala storja ta' suċċess. Il-kumpanija fl-aħħar snin irnexxilha tistabbilixxi lilha nnifisha lokalment għaliex għarfet tibni relazzjoni tajba ma' numru ta' kontratturi lokali li operaw fil-qasam tal-azzar u dawk tas-settur marittimu. Fost il-proġetti li kienet involuta fihom din il-kumpanija hemm il-bini tal-Parlament il-ġdid, Sky Parks u l-bini l-ġdid tal-Università. Din il-kumpanija tħaddem mal-14 il-ħaddiem li ħafna minnhom huma ex ħaddiema tat-Tarzna. Il-mira ta' din il-kumpanija hija li n-numru ta' ħaddiema jitilgħu għal 40 ruħ. Preżenti għall-inawgurazzjoni kien hemm il-Ministru tal-Ekonomija, Industrija u Negozji Żgħar Chris Cardona u għafaħar l-ispirtu imprenditorjali ta' din il-kumpanija li għandha prospetti sbieħ ta' tkabbir qudiema. Cardona qal ukoll li dan huwa l-mod ta' kif gvern ikun business friendly u li l-politika ta' dan il-gvern hija mirata li saħħaħ u tkabbar setturi importanti. U sostna li l-gvern huwa impenjat u ffukat fuq il-ħolqien tax-xogħol u x-xogħol tal-kwalità. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll il-Ministru tat-Turiżmu Carmenu Vella.